54% tal-imgħalmin u 42% tal-ħaddiema huma tal-fehma li s-soluzzjoni għan nuqqas ta' ħaddiema huwa l-iżvilupp tal-impjegati nfushom u mhux reklutaġġ ta' talent ġdid. Rapport ikkummissjonat mill-Kamra tal-Kummerċ li sar mill-Misko juri li 80% tal-ħaddiema jarfu l-importanza tal-ħiliet komunikattivi u interattivi biex jibqgħu f'organizzazzjoni. L-istħarriġ sab li 46% ta' min iħaddem ifittex ħaddiema li kapaċi jiddeċiedu. Ilarja Spiterjaxa, konsulenta fih dan il-Misko, tajt li dinja waħda miż-żewġ abilitajiet meħtieġa illum fid-dinja tax-xogħol. L-istħarriġ ta' dis-sena u li decision making skills u verbal communication skills huma l-aktar żewġ skills bżonn jużi għad-dinja tax-xogħol tal-lum. Huma l-skills li l-impjegat irid min-naħa tal-employees tiegħu u ovvjament l-employees iridu jaċċettaw u jemnu li huma wkoll għandhom bżonn dawn l-skills. Minkejja dan, Spiterjaxa sostniet li dawn huma l-aktar kwalitajiet neqsin illum fid-dinja tax-xogħol. Ma' TVM News Ruben Kuxkiri, membru tal-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ, esprima tħassib tiegħu dwar dan. Huwa fattur li bla dubju ta' xejn huwa inkwetanti, però naħseb l-iktar fattur ewlieni li ħareġ minn dal-istħarriġ huwa dak li dejjem tisħaq fuq il-Kamra tal-Kummerċ, ġifier l-importanza tal-lifelong learning, li bażikament kull wieħed waħda minnha jkompli jitħarreġ u jkompli tejjeb il-ħiliet tiegħu tul il-karriera kollha u tul ħajtu kollha. Dan speċjalment huwa importanti f'dinja tal-lum li hija fej il-sitwazzjonijiet qed jinbidlu b'mod maġġel ħafna. Is-Sur Kuxkiri qal li t-teknoloġija u d-diġitalizzazzjoni ma tistax twarrabhom, argumenta li jekk persuna ma jkollix il-ħiliet bażiċi ibati l-individwu minn ħadmu u l-pajjiż. Ma rapport ħareġ ukoll li 27% tal-impjegati qalu li fl-aħħar sena ma nataw ebda forma ta' taħriġ u 25% oħra qalu li m'hemm ebda taħriġ ippjanata s-sitt xhur li ġejjin. Ħareġ ukoll li aktar minn nofs il-ħaddiema għandhom l-aptit u l-ħeġġa li jkomplu jitħarġu. Minkejja dan 56% ta' min ħaddem ma jemnux li taħriġ akkreditat jagħmel differenza. L-istħarriġ sab ukoll li managers fis-saffi tan-nofs u ta' taħt ma jħossuhomx apprezzati biżżejjed għal xogħolhom.